L-MCAST qed jindirizza l-ħtieġa biex aktar studenti jitħarġu fis-settur tal-manifattura. Fl-aħħar snin in-numru ta' studenti li għażlu il-manifattura bħala l-karriera tagħhom naqas konsiderevolment. Il-prinċipal tal-MCAST Stephen Kakija spjega li l-kulleġġ qed joffri 4 korsijiet speċjalizzati li waslu għal karriera f'din l-industrija. Fost dan it-taħriġ hemm dak li qed isir b'kollaborazzjoni ma' kumpaniji tal-manifattura. Min-naħa tiegħu il-Ministru Evarist Bartol qal li hemm bżonn ta' aktar studenti li jażlu li jitħarġu fl-industrija tal-manifattura. Il-Ministru Bartolo spjega li l-għalliema li jigwidaw lill-istudenti fl-għażla tal-karriera tagħhom għandhom ikunu informati aktar dwar l-opportunitajiet li joffru korsijiet tal-manifattura u l-vantaġġi li jkollhom studenti li jitħarġu f'dan is-settur. Qal li għandha tinqata l-idea li teżisti fost l-istudenti li s-sena tal-manifattura ma toffrix karriera u huwa xogħol repetittiv u paga baxxa. Minħabba din l-idea żbaljata fost iż-żgħażagħ, kumpaniji tal-manifattura m'għandhomx għażla biżżejjed biex jimpjegaw żgħażagħ imħarġa f'din l-industrija. Il-President tal-Bord tal-Gvernatur tal-MCAST Silvio De Bono spjega kif il-kulleġġ qed joffri korsijiet kollha meħtieġa sabiex l-istudenti jsibu karriera ma' kumpaniji tal-manifattura. L-industrija tal-manifattura llum ħadet spinta kompletament differenti u għaldaqstant huwa l-obbligu tagħna li nippreparaw il dawn l-istudenti biex jilqgħu għal dal-ħtiġijiet daqstant importanti. Bħalissa 24 student mill-MCAST qed jitħarġu fuq bażi ta' apprentistat ma' waħda mill-kumpaniji tal-manifattura f'Ħalfar. Affaxxinawni il-magni bħal li għaw fil-fabrika bħal torn u milling u naħseb għal karriera li għażilt huwa sodisfazzjon kbir. Il-Playmobil tatna l-vantaġġ li nistgħu nagħmlu dan il-kors mal-MCAST bħala part-time huwa kors ta' sodisfazzjon kbir. U għana hawnhekk nistgħu nibnu karriera fil-ħajja tagħna wara li nispiċċaw il-kors minn mal-MCAST. Permezz tal-kollaborazzjoni li għaddejja bejn l-MCAST u s-settur privat, l-istudenti qed ikollhom opportunità ta' apprentistat ma' numru ta' kumpaniji tal-manifattura. Il-korsijiet speċjalizzati offruti mill-MCAST fil-manifattura ser jibdew f'Ottubru li ġej.